tasbu bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Insellmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Illum għandna programm imdawwal u bis-saħħa tal-mistiedna tagħna tal-lum qed nittamaw li ndawwlulkom ftit aktar moħħkom. It-tema tal-lum se tkun id-dawl u fil-fatt se nippruvaw nixħtu dawl fuq żewġ kelmiet li sfortunatament naqsu ftit mill-popolarità tagħhom. Fl-ewwel parti tal-programm, Amy Borch se tkellimna dwar il-kelma mużbieħ, waqt li fit-tieni parti tal-programm, Joseph Borch se jkellimna fuq il-kelma luċ elettrika. Id-dawl naturali, jew kif ġieli nsejħulu wkoll illum id-dawl tal-bambin, ilu jeżisti mill-bidu tal-ħolqien. Bla dubju, għalija dan hu l-isbaħ dawl u nippreferi lilu mid-dwal artifiċjali. Maż-żmien kien hemm tentattivi biex jiġi żviluppat id-dawl artifiċjali li llum għajla noqogħdu mingħajru. Intom bħali, ittikom raskom kif jinqata' d-dawl, speċjalment fis-sajf, it-television, il-fannijiet u l-arja kkundizzjonata, il-friġġ u l-friża, il-laptop u l-mobiles. Nafu li dawn kollha jiddependu mid-dawl, mhux ta' bxejn li ma noqogħdux mingħajru. Id-dawl artifiċjali spiċċa jiġri warajna matul in-nar u l-lejl u qiegħed magħna b'għafsa ta' buttuna l-bot. Dari, hawn Malta, din il-kumdità ma kienx preżenti f'niesna. L-imsiebaħ u l-lampi tal-petrolju kienu realtà komuni fid-djar Maltin. Fit-toroq, konna nsibu l-kebbisa tal-fanali li b'dedikazzjoni kbira kienu jixelu u jitfu l-fanali fit-toroq tagħna. Il-mużbieħ, għalkemm m'għadniex nużawh wisq minħabba li l-użu tiegħu naqas kważi għal kollox, jibqa' fossilizzat f'xi qwiel Maltin. Ħanaqsam magħkom xi wħud. Għall-fqir, il-qamar mużbieħ u l-basal tuffieħ. Dan il-qawl ifisser li l-fqir xorti ħażina u mutu ma jiflaħx, lanqas l-affarijiet meħtieġa għall-ħajja, la dawl, il-mużbieħ u lanqas frott, it-tuffieħ. Qawl ieħor bil-kelma mużbieħ huwa il-mużbieħ ġewwa l-imnara u l-arusa ġewwa dara. Niesna ridu jfissru li post l-arusa friska u f'dar żewġa u mhux tal-ġenituri tagħna. L-aħħar qawl li nixtieq naqsam magħkom f'din il-parti hu sakemm iż-żejt fil-mużbieħ taqtax il-jies, jiġifieri t-tama. Missirijietna u ommijietna mela ridu jfissru li l-età ma tfisser xejn għax sakemm hemm il-ħajja wieħed għandu jibqa' jittama. Tlaqna issa nisimgħu ftit tarif fuq il-kelma mużbieħ. Sajfija, daqet moda Il-mużbieħ huwa oġġett li ħafna minna familjari miegħu. Fil-miklem Malti Erin Serracino Nglott jiddiskrivih bħala dawl żgħir magħmul minn kust ċkejken bi ftila mixawla biż-żejt bilkemm jaqta' dlam. U fil-moħħ kollettiv tagħna forsi nassoċjaw il-mużbieħ ma' dik il-lampa ċkejkna tal-fuħħar li kienu jużaw fl-antik biex idawlu kemm xejn il-madwar. Imma Serracino Nglott jgħidilna li l-kelma mużbieħ insibuha tnemmnem f'postijiet oħra wkoll. Pereżempju, dak l-insett ħlejju li bl-Ingliż insejħulu l-glowworm, bil-Malti nsejħulu l-mużbieħ il-lejl. Il-mużbieħ il-lejl jitfaċċa f'diversi biċċiet tal-letteratura fosthom poeżija qsajra ta' Anton Butiġiġ li tmur xi ħaġa hekk. Mużbieħ il-lejl, hawn dudu żgħir jitkaxkar, ifittex daru u min jurih jixtieq. Kum miegħu ftit ħanin ġo din id-dalma, iddilu fil-ħaxix ħajsib it-triq. Li hemm affaxxinanti fuq il-lingwa tagħna u fuqna bħala nies li nitkellmuha u li forsi stajna nintebħu li l-mużbieħ u oġġett li bih nagħmlu xi ħaġa anki jekk qatt ma smajna l-kelma qabel. Voldieri jekk qatt ma smajna l-kelma mużbieħ forsi ma nafux eżatt x'jagħmel il-mużbieħ imma nafu li jagħmel xi ħaġa. Dan għaliex il-kelma mużbieħ għandha l-istess forma u ħoss ta' kliem bħal moħriet, moqdief u oħrajn li l-koll jirreferu għal għodod differenti u fil-fatt insejħulhom nomi tal-għodda. Daw in-nomi huma wkoll nomi mimmati li huma nomi li ġejjin mill-Arbi u jibdew b'littra M. In-nom tal-għodda u tip partikolari ta' nom mimmat u normalment narfuha x'ikun jispiċċa b'vokali twila, l-aħħar vokali tkun vokali twila, anke fil-każ ta' mużbieħ l-aħħar vokali hija li he. Allura bħala nomi tal-għodda, il-moħriet se jkun l-għodda li taħrad bih, il-moqdif se jkun l-għodda li taqdef bih, etc. Imma ħafna minn nomi li għandhom dil-forma jirreferu għal oġġetti elementari li llum il-ġurnata avolja forsi jaqduna f'xi bżonnijiet bażiċi ftit li xejn għandna nużawhom imqar fis-sens tradizzjonali tagħhom. Pereżempju llum rari sessi użu għal dik iċ-ċavetta kabbarija li ngħidula l-muftieħ għax l-imftietaħ ftit li xejn għandna nużawhom. Madankollu llum it-tifsira tal-kelma muftieħ twesset u ssib min jirreferi għal dawk li bl-Ingliż ngħidulhom keywords bil-Malti ngħidulhom kliem muftieħ.
L-istess għal-kelma mużbieħ, illum ftit li xejn nirreferu għal mużbieħ l-oġġett innifsu, iktar ħanużaw il-kelma mużbieħ biex forsi nitkellmu fuq il-mużbieħ il-lejl. Fl-2024 jekk għandna bżonn noħolqu isem ġdid ta' għodda bil-Malti, konna nirrikorru għal sistemi differenti li l-Malti ħa mill-isqalli, mit-Taljan u mill-Ingliż. Ngħidu aħna llum għandna bosta għodot li jispiċċaw bl-itriqat u l-paċċekkjatur biex tiċċekkja u l-passatur biex issaffi u l-kalkolatur biex tikkalkula. Inkella għandna għodot oħrajn li jispiċċaw bl-itriq bħal printer biex tipprintja, u charger biex tiċċarġja, eċetera, eċetera. Dawn huma n-nomi tal-għodda tal-lum il-ġurnata tas-seklu 21. Allura l-mużbieħ x'jagħmel bħala għodda? Isebbaħ. Apparti l-m tal-bidu li diġà tkellimna fuq għawedna li l-m tan-nom mimmat, ninnotaw li hemm 3 konsonanti oħra fil-kelma mużbieħ, is-s u l-b u l-h. Issa dawn huma 3 konsonanti li narawhom f'żewġ verbi Maltin, sebaħ u sebbaħ. Charles Briffa fil-ktieb il-ġraja ssir kelma jgħid li fil-Malti dawn il-kunċetti tad-dawl u tat-tisbieħ huma relatati etimoloġikament għax huma tnejn marbutin mal-erq qarbi sbh. Mużbieħ ibis kelma waħda li ħarġet minn dan l-erq u bħall-oġġett li tirreferi għalih isservi biex issebbaħ u ddawwal xi ftit din il-lingwa imħalta tagħna. Sajfija daqet moda Wara li smajna din l-informazzjoni fuq il-kelma mużbieħ, issa se niċħdu ħarsitna fuq kelma oħra marbuta mad-dawl, u din hija luċ elettrika. Mal-ġenerazzjoni żagħżugħa forsi mhix daqstant popolari minħabba l-użu ristrett tagħha, imma perswas li jataw min jiftakara użata b'mod ħaj jew ġiel iltaqa' magħha fil-kotba. Joseph Borch f'din it-tieni parti tal-programm se jispjegalna x'inhi l-etimoloġija tal-kelma luċ elettrika u se jagħtina wkoll tarif storiku biex jgħinna nifhmu aktar nisel il-kelma. F'kuntrast mad-dawl tax-xemx u d-dawl tal-qamar, id-dawl provdut mill-elettriku ma jiġix b'xejn u meta nikkonsmawh irridu nħallsu għalih meta jiġi l-kont tad-dawl. Meta nitkellmu fuq id-dawl, nirrealizzaw li għandna ħafna espressjonijiet sbieħ fil-Malti li nużawhom kuljum. Wiċċu għad-dawl ngħidu għal min ikun kuntent u taraħ bid-bissima ħelwa fuq wiċċu. Meta wieħed ikun qed jagħti d-dawl artifiċjali lil xi ħadd, ngħidu aħna waqt xi logħba boċċi jew waqt li jkun qed jaqra xi ktieb, tisma' lil min jgħid biex ma joqgħodlux fid-dawl jew biex jersaqlu mid-dawl. Fotografu tajjeb min-naħa l-oħra konxju jekk ritratt irid jieħdu favur jew kontra d-dawl. Meta wieħed jgħaddilu l-inkwiet li jkollu jew ikun frisk minn xi qata' xahar qasira, wiċċu jkun ħad-dawl, jiġifieri ħarruh. Ikun qed iħossu aħjar, jew l-espressjonijiet ta' wiċċu jħorġu aħjar. Sforz kemm jibda jidher iżgħar fl-età. Għal min għandu għajnejh sbieħ u jixelu, tisma' lil min jgħid li għajnejh jarmu d-dawl. Min-naħa l-oħra, meta wieħed ikun tilef il-vista u ma jibqax jara, ikun tilef id-dawl ta' għajnejh. Tlaqna nkomplu nperġu, noħorġu aktar affarijiet għad-dawl u niskopru informazzjoni fuq il-kelma luċ elettrika. Sajfija daqet moda Mela, luċ elettrika jew luċi elettrika fil-etimoloġija tagħha hija nomenklatura antika ħafna, m'għadix tintuża llum, u tirreferi ovvjament għad-dawl elettriku. L-invenzjoni importanti ħafna ta' Thomas Edison fl-1879 li ħoloq appunto l-ewwel bozza tal-elettriku wara ħafna esperimenti. Ftit ta' snin wara, fl-ewwel ta' Diċembru tal-1886, il-Gvernatur Sir Arthur Lyon Fremantle inawgura l-ewwel makkinarju li jiġġenera l-elettriku fil-power station, jew bil-Malti impjant tal-elettriku. Ġifieri ma tantx kien għadda ħafna żmien mill-invenzjoni ara kemm xterdet malajr. Ftit ta' snin wara diġà kellna l-ewwel impjant ta' Malta. Tajjeb, naturalment kien qed jaqdi ftit nies jew għal xi okkażjonijiet. Dan l-impjant kien jinsab fil-Furjana, qrib it-tela ta' taħt it-tela tal-Kurċifiss. Imma din però rridu ngħidu li ma kienx l-ewwel darba li nxtel l-elettriku f'Malta, għax fis-sena 1882 l-elettriku kien jinxtel bis-saħħa ta' ġeneratur żgħir, ġifieri, biex idawwal it-Teatru Real. U darb'oħra wkoll biex idawwal Pjazza San George fil-Belt, għal xi kien hemm xi okkażjonijiet speċjali.
Il-bqija ta' djar Maltin u Għawċin u Toroq kienu jiddawlu bid-dawl tal-gas, fil-fanali tal-gas. Jew kella żejt bit-tila, bil-ftila u bil-lampi tal-petrolju. Jekk kienu jinqdew għal 20 ta' snin, għal 100 ta' snin. Sakemm Thomas Edison mbagħad beda din l-invenzjoni. Tajjeb ngħidu li d-dawl elettriku daħal għaw Malta meta Thomas Edison kien qiegħed jinstalla id-dawl fi New York. Fl-istess ġifieri meta tqis Malta kienet pjuttost miexi għal qudiem f'dil ħaġa bħala installazzjoni. Il-power station li kienet imliet il-Furjana kienet taħdem bil-faħam u għal-ewwel snin kienet tipproduċi 2000 volt biss. Ma dak kien biżejjed għal dik is-sena sewwa biex jinfirex id-dawl fit-toroq tal-Belt u tal-Furjana u tliet tibliet tal-Kottonera. Mbagħad sena wara wkoll bdew jinstallaw id-dwal elettriku f'Taslima. Mbagħad beda dieħel bil-mod fl-Irħula u fl-bliet Maltin ukoll fis-seklu 20 naturalment. Dil-kelma luċ elettrika jew luċ elettrika nom komposta, ġifieri għandek luce, mit-Taljan sewwa, luce li tfisser dawl u elettrika li ġejja mill-Grek, elektron, li tirriferi propjament għal ġebla tal-lewn oranġjo li di meta tħokka sabu skoprew li meta tħokka tiġbed leja għarra affarijiet ħfief bħal tibna jew rixa, ma ġifieri għandha da sens biex ngħidu kważi manjetiku. U l-amber mbagħad insibu wkoll il-kulur fid-dwal tal-traffiku. Sewwa, meta niġu biex naqsmu zebra crossing, għandek dak il-kulur oranġjo, l-istess għal dak li minn hemm ġejja il-kelma. Insomma, ġifieri din mbagħad daw żewġ kelmiet, luċ elettrika, rridu ngħidu li daħlet hekk il-kelma għax it-Taljan kien għadu b'saħħtu ħafna, kienet il-lingwa tal-amministrazzjoni, il-lingwa tal-kultura, tajjeb, sakemm mbagħad qalet il-kwestjoni tal-lingwa u sattini gwerra dinjija mbagħad it-Taljan ma baqax daqshekk b'saħħtu, tajjeb għax beda dieħel l-Ingliż u eventwalment daħlet il-kelma electricity u elettriku, bħajna ngħidu elettriku iktarija mit-Taljan, però elettriku milli għax kieku ngħidu electricity, hux vera. Eventualment beda jiġi installat l-elettriku postijiet bħal kon-katedra ta' San Ġwan, l-istazzjon, it-tram kellu bżonn l-elettriku, meta kellna tram hawnhekk kien jinsab f'Jetty's Wharf fejn imbena hemmhekk dan l-impjant ukoll. Insomma, mbagħad Fawdex irridu ngħidu wkoll li daħal fl-1926. Fawdex iktar tard. Kif nafu matul iż-żmien kellna aktar minn waħda impjant elettriku bħala power station, ġifieri u l-militar ħassib anke nħabba l-gwerra birda jibni daw l-impjanti, daw il-power stations taħt l-art. Nħabba l-gwerra birda, il-Cold War. Mela kif rajna l-kelma luċ elettrika, jew min jgħidha luċ elettrika, ġejja minn daw iż-żewġ kelmiet luċ li tfisser dawl u elettrika li tfisser ġejja mill-kelma Griega elektron. U allura għadnija u minna għadna nużaw biss elettriku. Jintasbu bis